Il baroque. Grandiosità, stravaganza, spettacolo, meraviglia. Il baroque. Il barocco ha stile tra architettura, musica, pittura, scultura u arti oħra li inħolo u sviluppa fl-Europa li naħar ta' seklu 16 kif ukoll fis-sekli 17 u 18. Dal-istil beda f'Ruma imma mbagħad malajr infirex fi Franza, fl-Italja ta' fuq, fi Spanja u l-Portugal, kif ukoll l-Awstrija, in-nofsinhar tal-Ġermanja u r-Russja. Xi tfisser il-kelma barokk? Fil-Medjuevo kien hemm professuri tal-filosofija illi kienu jużaw kelma artifiċjali baroko kienet biex jgħalmu l-loġika lill-studenti li ma tantx kienu bravi kollhem teorija oħra li tajt u din l-iktar teorija li tsibha fil-kotba attwalment. Din teorija tajt illi il-barokk kienet kelma użata għal ċertu forma ta' perla goffa u komplikata illi bil-Spanjol kienet tissejjaħ barweko, bil-Portugiż barokko u bil-Taljan perle barokke. Meta bdiet tintuża din il-kelma barokk? Il-kelma barokk tidher li ntużata l-ewwel darba fl-Italja fis-seklu 18. L-istoriku arkitetturali, teorist u kritiku tal-arti Francesco Milizia, li uża din il-kelma biex jiddiskrivi arti bizzarra, eċċessiva u stramba. Wara li miet Milizia kien hemm żewġ Ġermaniżi, wieħed Burkhard qal illi il-barokk verament hija ħaġa dispreċjattiva fil-relmu tal-arti, però l-student tiegħu Wulfin qal illi il-barokk mhux xejn ħażin għax huwa ħaġa differenti ħafna, hija ħaġa għalih maqtuħ għalih mir-Rinaxximent qabel. U allura naturalment il-kelma barokk bdiet tiġi apprezzata iktar bdiet tiġi tintuża għal ċertu forma tal-arti li pratikament beda minn żmien ta' wara l-assedju ta' Malta, 1565, sa' it-tarf ta' seklu 18. Kien iktar tard lejn l-aħħar ta' seklu 19 u l-bidu ta' seklu 20 li Ludwig Josef Wittgenstein u Jacques Derrida bdew jirreferu għal filosofija barokka u jitkellmu dwar letteratura, mużika, arti, skultura u arkitettura barokka. Il-karatteristiċi tal-barokk huma xi 4 u 5. Pereżempju, l-ewwel waħda li tiġi frasi hija l-idea ta' moviment, ta' dinamizmu. Moviment, pereżempju, fl-arkitettura, fejn għandek dak il-faċċati kurvati kollha li kien juża Borromini Ruma. Pereżempju, il-karatteristika tal-infinità. L-idea li għandek vista twila inti, li għandek assi li naturalment taddi minn ġnien. Xi ħaġa fokali fit-tarf. Per eżempju, l-użu ta' Merja palma naraw f'Versalji. Per eżempju, l-Parastorja Pamfili ta' Ruma biex jirriflettu dak li qed jiġri mit-twieqi tal-faċċata biex toħloq idea ta' spazju. Karatteristika oħra, per eżempju, l-idea ta' innuqqas ta' boundaries. Għandna eżempju ċar, per eżempju, l-arkitettura, il-pittura, l-iskultura timmerġja f'ħaġa waħda biex toħloq xi ħaġa holistika. Palma għamel per eżempju Bernini Ruma fil-Knisja ta' Santa Maria della Vittoria fejn hemm il-famuża statwa ta' l-Estasi ta' Santa Teresa. L-idea wkoll ta' dawl fil-bini fejn id-dawl kien regolat
b'mod biex il-bini kollu naturalment joħloq ambjent li huwa imponenti, li huwa sabiħ. Fl-aħħar tas-seklu 16, f'Malta wkoll bdew jidru l-ewwel manifestazzjonijiet barokki. Forsi l-ikbar introduzzjoni għal barokk kienet meta ġi Caravaggio Malta. Caravaggio forsi kien wieħed mill-ikbar pitturi li qiegħed fil-marġini tal-barokk u bil-preżenza tiegħu Malta il-barokk ħa spinta kbira kbira ferm. Malta l-ikbar monument barokk huwa naturalment San Juan. Però il-bini ta' San Juan mu barokk xejn. Il-bini huwa manjerist u sar barokk bid-dekorazzjoni. Il-barokk propju huwa dak li nbena bħala ħaġa waħda, l-arkitettura barokka, il-pittura barokka u d-dekorazzjoni barokka. Mentri San Juan mhux hekk. Illum meta tidħol fih tgħid dan huwa kapolavur tal-barokk bir-raġun. Imma meta nbena kien manjerist kompletament differenti. U qed irid jimmaġna San Juan mingħajr il-pittura, mingħajr l-iskultura, mingħajr id-dekorazzjonijiet, mingħajr l-indurature, mingħajr l-irħamijiet. Kien garaġġ kbir. Però biżmien bil-kontribuzzjonijiet tal-Gran Mastru tal-Kavalliri sar il-kapolavur li sar illum. Tant sar il-simbolu tal-Barokk Malta li meta fil-perjodu Ingliż, fil-bidu tal-perjodu Ingliż, il-barokk kien spiċċa mill-moda. Waħda mill-affarijiet li ħasbu l-Ingliż li huwa li neħħu l-dekorazzjoni kollha, li qaxtruh u jġibuh lix kif kien fil-bidu nett. Ħaġa tal-ġenn, imma dik kienet l-idea. U fil-ġurnali ta' Malta skoprejt kelma li ma sibtix minn kien ieħor jista' jkollu teżisti. Troppo barokkiżmu. Wisq barokk. Inneħħu għax ikrah. U kienu ġabdew fil-Kappella ta' Franza, kienu għax naqxu il-ħitan kollha biex ġabu għalixxa. Mbagħad ġew iddekorawha ftit. Meta kien qam kjas kbir kontra din ir-rivoluzzjoni antibarokka. Iż-żmien tal-Kavalliri kien il-perjodu fejn il-barokk, speċjalment fil-Belt u fil-Bliet, ħa xejra enormi. L-ispirtu barokk kien jeżisti fil- kreativita kollha fit-teatru, fil-mużika, fil-letteratura, fil-poezija. U Malta kellha xi tajt xi ħaġa f'dawn il-kampijiet ukoll fil-Mużew tal-Katedral. U proprju hawn fil-sagristija tal-Katedral insab teżor ta' mużika barokka, mitlufa, kienet ilha maqfula ġo sagristija. Għal snin twal, forse iktar minn mit sena, u radaw instabu, u hemm teżori ta' mużika taljana u Maltija. Stabu koll partituri ta' mużiċisti Maltin Abo Sazzopardi verament ta' kwalità kbira li jikkompetu mal-aqwa xogħol Napletan u Sqalli. Qed nistudja Kavallir ta' Malta li kien wieħed mill-ikbar poeti barokki Taljani, Ciro de Pers. Li kiteb anke sibt żewġ poeziji fuq Malta li kiteb Ciro de Pers aktar xi pubblikhom dalwaqt. Imma volli li l-idea tal-letteratura barokka kienet ingranata anke f'Malta. Mhux il-Maltin, għax il-Maltin m'hemmx letteratura tal-Maltin qabel l-Ottoċento, qabel nofs l-Ottoċento pratikament, il-Malti ma kienx inkiteb. L-istil barokku huwa assoċjat ma' simbolizmu dekorattiv f'kull xorta ta' arti u arkitettura. Fil-kappella tal-Mużew tal-Katedral fl-Imdina,
insibu diversi simboli, kemm pittoriċi, architettoniċi, kif ukoll spirituali. Il-kappella tal-Mużew tal-Katedral li kienet il-kappella tas-seminarju illi kienet taħt il-kura tal-Isqof Alfaranda Busan li ħaħsib id-dekorazzjoni kollha tagħha kien bniedem ta' gosti raffinati ukoll fija diversi simboli kemm pittoriċi kif ukoll architettoniċi. Per eżempju fil-koppla illi nsibu f'din il-kappella hija koppla mpittra taħsiba tal-ġebel imma mhijiex. Naraw per eżempju is-simbolu ta' San Pawl permezz tal-ktib tal-Evanġelju, il-lifa kif hija msemmija fl-Atti tal-Apostli, kif ukoll is-sejf illi jirrappreżenta l-persważjoni tal-kelma tal-Alla. L-iskrolli jew il-voluti li nsibuhom anke sa mill-era Rumana jifakruna fil-meander fl-ispiral tal-eternità. Il-werqa tal-Akantus hija werqa ta' pjanta robusta, pjanta resistenti, li simbolu tagħha huwa il-ħajja eterna minħabba li hija resistenti, li nsibuha ripetuta fid-dekorazzjoni barokka kollha l-Akantus leaf. Kif ukoll l-arzella? L-arzella, l-scallop shell, konkilja, niftakru wkoll illi l-arzella hija marbuta ma' San Ġagbu, Santiago de Compostela, mal-Pellegrin li jdendilha mal-Pavru, l-arzella li jilqaħħa biex jixrob minna. Tfakkarna fl-arzella fidejn San Ġwann il-Battista li għammet biha, l-ilma tal-ħajja ta' dejjem. Dawn is-simboli kollha u oħrajn huma marbutin mal-aspett artistiku mhux biss biex iwaslu jew jagħtu dehra dekorattiva sabiħa imma biex iwaslu messaġġ didattiku lil min ikun qed jarhom li jifhem li wara dak is-simbolu wara dak il-motif hemm ħsieb profond iżjed illi dawallu l-moħħ u l-qalb tiegħu għal ħsibijiet iżjed spiritwali. Meta spiċċa l-perjodu barokk f'Malta? Jien ngħid li f'Malta ma spiċċat. Ċoe il-barokk Malta uffiċjalment fl-Ewropa isu spiċċa ma' rivoluzzjoni Franċiża. Għax wara l-Rivoluzzjoni Franċiża daħal il-Neoklassiku mbagħad il-Romantiku u l-istili l-oħrajn. Imma Malta, kif naraw, sal-lum għadna nibnu il-knejjes, ħafna minnhom mhux kollha kemm huma, imma għadhom sa wara l-gwerra għadna nibnu l-istil barokk.